Il-Ghana u pajjiżi oħra fl-Afrika huma swieq li qegħdin jattiraw l-interess ta' kumpanniji bbażati f'Malta biex jimirħu jinvestu fihom ukoll. Swieq li qegħdin jiżviluppaw u fihom qatt opportunitajiet. Għal dan Anton Buttigieg, il-kap eżekuttiv ta' Trade Malta, 3 snin mitwaqqif ta' Trade Malta. Ħassejna li hemm opportunitajiet fi swieq emerġenti u fi swieq li għadhom qed jiżviluppaw. Morna pajjiżi bħal Ghana, qed nikkonsidraw anke postijiet oħra fis-Sub-Saharan Afrika. Għaliex nemmnu li hemm dawn l-opportunitajiet. Qed jiġu kumpanija għandna, qed jitolbuna informazzjoni fuq dawn is-swieq. Jidher li għandhom il-potenzjal u l-interess li jagħmlu kummerċ f'dawn is-swieq. F'dawn it-3 snin, 263 kumpanija bbażati f'Malta ipparteċipaw f'delegazzjonijiet organizzati minn Trade Malta biex jiksbu aktar opportunitajiet barra minn xtutna. B'kollox ġew organizzati 17 il-delegazzjoni f'20 pajjiż differenti minn madwar id-dinja. Sabiex Trade Malta tkompli tgħin lil dawn il-kumpaniji, nediet sit elettroniku ġdida aktar aċċessibbli. Is-sit fih qatt ta' servizzi mmirati għal dawk il-kumpaniji li jixtiequ jinvestu f'Malta u għal dawk il-kumpaniji bbażati f'Malta li jixtiequ jinvestu f'pajjiżi oħrajn. Proġett iffinanzjat minn fondi Ewropej. Sa jkun hemm repożitorju ta' informazzjoni għal kumpaniji lokali biex ikunu jistgħu jittejnhom ikabbru l-esportazzjoni tagħhom, mhux biss però. Ħajkun hemm sezzjonijiet fuq il-portal fejn ħajkun hemm direttorju ta' esportaturi Maltin, allura hekk imprenditori barranin jixtiequ jixtru xi prodott jew servizz mingħand kumpaniji Maltin se jkunu jistgħu jaċċessaw dik l-informazzjoni minn fuq il-portal tagħna. X'inhu l-vantaġġ? Il-vantaġġ li għandek kumpanija qiegħda fuq portal ta' Public-Private Partnership bejn il-Gvern u l-Kamra tal-Kummerċ. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela faħħar il-ħidma ta' Trade Malta f'dawn it-3 snin mitwaqqif tagħha, filwaqt li tkellem dwar l-importanza li ġie attirat aktar investiment sabiex inkomplu nesperjenzaw aktar tkabbir ekonomiku. Dan ikun jistgħu jagħmluh b'aktar faċilità. Naturalment Trade Malta għenet billi tat fondi għal min irid jattendi firi, organizzat ukoll trade missions, numru ta' korsijiet li jsiru li forsi tajjeb li wieħed jagħmel aktar użu minnhom, però sabbin il-portal se nieħdu l-għajnuna li tagħti Trade Malta għal livell ieħor. Bħalissa pajjiżna qed jesperjenza tkabbir ekonomiku bla preċedent.